Lidja Abela mit-Teatru Grik fil-ġnien l-Arusa tal-Mossa. Nilqakom għal dan il-programm speċjali mill-Ferra Nisa Laburisti lejliet Jum il-Mara. Ġurnata simbolika ħafna għalina nisa tul dawn is-snin ħan nisimgħu wkoll f'dan il-programm nisa li se jitkellmu dwar l-aspirazzjonijiet tagħhom u l-kisbiet tagħhom matul is-snin. Illum ser ukoll nintaqgħu u ħanaraw ukoll xi filmati ta' nisa oħra wkoll li ħajkun din jitkellmu f'dan il-programm. Ir-realtà tal-ħajja ta' kuljum li minna nisiltu esperjenzi li jgħinuna inħarsu l-qudiem. Kif int Prim Ministru nittama li tinsabu tajbin illum ġurnata sabiħa mill-isbaħ naqra rieħ vera. Naħseb ikolkom ħafna attivitajiet nar ta' ħadd li tkompli mal-ħajja mal-ġurnata tagħkom. Nittama li jkollkom ċans tqattaw ftit ħin mal-familja naf kemm il-familja hija l-qalbkom. Kif tqattawha il-pija tal-ġurnata tal-lum issa? Bonġu Andrea, nsellimlek, insellem lil kull min qed isegwina. Kif għadt inti ġurnata sabiħa, dak għandu xjoffri pajjiżna għandna temp sabiħ, pajsaġġ sabiħ fuq kollox il-karatteristiċi tal-poplu tagħna. Il-ħajja politika hija ħajja ta' impenn, ħajja fej trid taħdem ħafna. Nieħu pjaċir naħdem ili minn dejjem anke fil-karriera tiegħi dejjem ħdimt sigħat twal, issib ġurnata ta' xogħol normali. Il-ħadd nibbilanċjawha però, naturalment ikollok il-preparazzjoni ssib għall-attivitajiet li jkun hemm il-ħadd ukoll, imma mbagħad wara nofsinhar ikun il-ħin tal-familja, il-ħin ta' Ġorġa, il-ħin li nqattaw ma' Ġorġa llum għandna ppjanat li nsajru xi ħaġa flimkien ilna nippjanawha mill-bieraħ. Imma importanti dan il-bilanċ ukoll, inti tibbilanċja x-xogħol, il-ħin ta' kwalità mal-familja u bekk nemmen li anka tkun aktar serenu ffukat f'xogħolok. Lidja, Jum il-Mara għalik xi tfisser? Sellimlek Andrea, nsellem il-kull min qed isegwina. Grazzi tal-ħin tiegħek tal-li ġejt hawnhekk il-qajt Grazzi lilek tal-istedina. Grazzi lilek Andrea. Jum il-Mara huwa jum speċjali, għadha se nkunu qegħdin ninaqdu mad-dinja kollha biex niċċelebraw Jum il-Mara. Se nkunu qegħdin niċċelebraw il-kisbiet tan-nisa, il-kisbiet tan-nisa li għamlu hawnhekk ukoll fostna llum tiegħek ukoll Andrea tan-nisa kollha bħalkom illi sfidaw għaddew minn numru ta' sfidi li l-vjaġġ tagħhom kien jinvolvi numru ta' sfidi ma waslu fejn ridu. Din is-sena forsi hemm min qed jgħid minħabba l-pandemija għandna niċċelebrawha Jum il-Mara jew le. Naħseb din is-sena għandna niċċelebrawha b'mod aktar partikolari, għandna niċċelebrawha b'mod aktar b'saħħtu għaliex rajna illi il-pandemija l-ewwel nett laqtet lin-nisa b'mod aktar sproporzjonat mill-irġiel għaliex rajna illi kien hemm impatt fuq setturi illi jiddominaw fejn jaħdmu n-nisa. U kien hemm sfidi partikolari wkoll għan-numru ta' nisa fi żminijiet meta waqfet il-ftuħ tal-iskejjel fejn hemmhekk il-numru ta' nisa, numru ta' ommijiet kellhom joqogħdu mat-tfal tagħhom. Rajna wkoll illi matul l-aħħar 12-il xahar in-nisa iddominaw ukoll f'dan il-perjodu għaliex ħafna nisa kienu frontliners matul din il-pandemija u allura rajna kemm pajjiż jista' jibbenefika meta in-nisa jkollhom sem ugwali daqs l-irġiel. Pajjiż jibbenefika, in-nazzjon jibbenefika mill-intelligenza tan-nisa, mid-determinazzjoni tan-nisa, mill-mod kif jilqgħu għall-isfidi. U allura jiena nħares il-qudiem biex inkomplu nelbu l-isfidi li għandna biex ikun hemm il-bidla radikali li qegħdin nistennew biex issa ukoll anke fis-settur tal-politika Malta ma tibqax il-146 post fid-dinja bl-anqas rata ta' rappreżentanza fil-Parlament. U għalhekk dik irridu naħdmu fuqha ħalli jekk Alla jrid adaptata wkoll ikonna Parlament li jirrappreżenta l-soċjetà kollha. Grazzi, messaġġ verament mill-isbaħ. Qabel ma nibdew niltaqgħu mal-mistiedna li għandna magħna hekk f'dan it-teatru verament mill-isbaħ ġurnata verament sabiħa biex niċċelebraw jum bħal dawn, ħanaraw filmat qasir dwar nisa jitkellmu fuq il-bidliet li ġibna bħala pajjiż dawn l-aħħar snin u anke kif iridu niksbu aktar bidliet u nimxu l-qudiem. Inċentivajna biex aktar nisa jaħdmu.
hekk għandna inqas nisa fil-faqar. Minflok, għandna iktar nisa f'karigi importanti fosthom ħafna ġudikanti nisa. Innominajna l-ewwel Kummissarju Ewropew mara. Saħħaħna id-drittijiet ċivili. Fimna kull realtà bit-tisjeħ tal-IVF fis-sistema ta' saħħa pubblika. Assigurajna aċċess għal morning after pill. Ħloqna l-fond tal-lif tal-maternità. B'sensittività, komplejna l-ġlieda kontra l-vjolenza domestika. Għamilna ħafna, imma noħolmu li nwettqu aktar. Irridu aktar nisa fil-Parlament. Irridu aċċess usa kontraċettivi. Hemm bżonn nelbu l-istereotipi. Irridu niksbu aktar bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja. Qed nibdu liġijiet biex neqirdu kull diskriminazzjoni. Mill-kummenti ta' dawn in-nisa li rajna fil-filmat nilqa lill-mistiedna tagħna li għandna hekk fit-teatru u ngħaddi mill-ewwel billi nilqa u nirringrazzja tal-ilqajtu l-istedina tagħna lil Dr. Juanita Gallia. Dr. Gallia, inti taħdem bħala anestetista, frontliner fil-qasam tas-saħħa, laqas irid nimmaġina minn xiex kontu għaddejjin f'dawn l-aħħar xhur, f'din l-aħħar sena. Ħinijiet twal ta' xogħol u mumenti stressanti ħafna għalikom u għall-frontliners kollha. Is-settur tas-saħħa f'Malta li jrid ngħid jħaddem ħafna u ħafna nisa, kif irnexxilkom iżommu sod biex minkejja l-isfidi kollha baqa' jilaħħaq mad-domanda kbira u baqa' xorta jagħti servizz? Grazzi tal-istedina. Mela, l-ewwel ma nixtieq nibda billi ngħid huwa billi infakkar li s-settur tas-saħħa f'Malta ma bedix meta bdiet il-pandemija. Kellna settur tas-saħħa b'saħħtu kollu, b'saħħtu ħafna, wieħed mill-aqwa setturi tas-saħħa fid-dinja. U li tibda minn baseline bħal dak hija vantaġġ kbir ħafna. Vantaġġ kbir ieħor kien li Malta kienet ekonomikament fil-post, f'sitwazzjoni fejn setet tagħmel ċertu investimenti kif appena kien hemm it-teddida tal-pandemija. Biżejjed insemmi li biex infetħu ITUs oħrajn fil-Mater Dei, ovvjament dan jinvolvi eluf kbar ta' euros kull sodda tal-ITU. Tinvolvi ammonti kbar ta' flus li pajjiż ma jkunx jiflaħ jagħmilha jekk ma jkunx ekonomikament u finanzjarjament jaffordja li jagħmilha. Però bla ebda dubju li l-ikbar riżors huwa riżors uman. Il-ħaddiema tas-saħħa, tobba nurses u l-ħaddiema kollha l-oħra li fuqhom jisriħ is-settur tas-saħħa, żgur li qatt ma mmaġinaw li se jgħaddu mill-isfidi li għaddew minnhom tul din l-aħħar sena minkejja li b'mod normali f'xogħolhom jiffaċċjaw sfidi kbar. Tajjeb insemmi li il-ħaddiema ma faqsux, ma rdupjawx din is-sena. U speċjalment ħaddiema tal-ITU, ħaddiema tal-emerġenza, ħaddiema tas-swali oħrajn. Dawn ħaddiema speċjalizzati jekk ma tistax tipproduċihom millum għal-għada. Wieħed mill-affarijiet li ġara huwa li kienu recruited lura kull min fi snin passati kellu esperjenza f'dawn il-loqsma. Żmien għal training, ovvjament kif jaf kulħadd il-pandemija ġiet fuqna malajr, u żmien għal training ma kienx hemm kemm irridu kif jaf kulħadd. Minkejja dan kollu ġew trained nurses li setgħu jagħtu daqqatit f'dawn l-oqsma għax bħal kulħadd il-nurses it-tobba l-ħaddiema l-oħra f'dawn is-setturi sfortunatament martu bil-Covid, sfortunatament kellhom ikollhom kwarantini, sfortunatament għaddew mill-istess diffikultajiet li għaddew minnhom il-kumplament tas-soċjetà tagħna. M'hemmx mod kif jitħallsu dawn il-ħaddiema, ġifieri meta noqgħod naqra jiena fuq Facebook u hekk fuq żieda fil-paga, hija xi ħaġa sabiħa, imma l-aħjar mod huwa r-rispett. M'hemmx prezz għal dawn l-affarijiet. Is-sagrifiċċji li għamlu dawn il-ħaddiema u l-familji tagħhom ma kinux sagrifiċċji żgħar. Grazzi, Dr. Gallia, aħna bħala poplu obbligati u nirringrazzjaw ix-xogħol siwi kbir li qegħdin tagħmlu wkoll bħala frontliners. Naddim l-ewwel biex nilqa' magħna lil Lisa Kassar Show, sit ta' negozju fil-qasam tat-turiżmu, settur li wkoll faċċa sfidi kbar għaliex ovvjament ingħalqu l-ajruporti madwar id-dinja kollha, allura nistgħu biss nimmaġinaw minn xiex qegħdin jgħaddu minn
mhux qed jgħaddi settur tat-turiżmu. Ma Dr. Galja tkellimna dwar l-importanza li nħarsu s-saħħa tal-Maltin. Miegħek nixtieq nieħu l-punt u nitkellem dwar l-importanza li nħarsu l-impjiegi tal-Maltin. Li ma tħoss li kienu l-miżuri li waslu biex il-kumpaniji jżommu l-ħaddiema? Grazzi Andrea, nixtieq nibda dan l-intervent billi nirringrazzja il-frontliners nisa kollha li fl-Ewropa iwaslu għal 76% tal-frontliners kollha. Dawna qed jagħmlu ħafna lina, rridu nifhmu li dawna qed jagħmlu ħajjithom f'periklu għal ġid tagħna u hekk nagħmel appell żgħir biex inkunu kawti u nagħtu bl-aħjar mod li nistgħu noqogħdu attenti u nipproteġu lil ħaddieħor ukoll. Andrea, biex nirrispondi l-mistoqsija tiegħek. F'din l-aħħar sena, Gvern Laburista mmexxi mill-Prim Ministru Dr. Robert Abela kien ta' spalla għan-negozji u għall-ħaddiema. U minn hawnhekk nixtieq ngħidlu grazzi talli fimt il-pressjonijiet u l-inċertezzi li konna għaddejjin aħna minnhom flimkien mal-ħaddiema tagħna. Mhuwiex il-gost u l-pjaċir tal-ebda employer li jwaqqaf ħaddiema speċjalment matul il-pandemija. Kien hemm ħafna miżuri hekk kif telqed din il-pandemija, iżda nixtieq nagħmel referenza għal waħda mill-miżuri li laqtet persentaġġ kbir tal-poplu Malti Wawċi. Il-weight supplement. Sa ftit xhur ilu, il-weight supplement kont inħares lejh bħala nifs. Issa meta nħares lura u nara kemm qed tieħu minn din il-pandemija, ngħid grazzi għal din il-miżura aħna merriqniex, aħna bqajna fil-wiċċ. Il-ħaddiema kellhom ħafna biża' iżda grazzi għal din il-miżura il-ħaddiema stajna nżommuhom magħna u hekk inħarsu lejha wkoll mill-punt di vista ta' employer li la darba nelbu l-isfidi ta' din il-pandemija nkunu minnu fih nistgħu nkomplu bil-ħidma tagħna għax hekk ikun għandna il-ħaddiema kollha magħna ħaddiema b'esperjenza, mhux rridu nibdew recruitment mill-ġdid, mhux rridu nibdew training mill-ġdid. Dik hija waħda apparti miżuri oħra bħal pereżempju tnaqqis fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Kien hemm miżuri oħra pereżempju min xtaqt joffri telework. Kien hemm sa 4,000 euro li wieħed seta' jibbenefika minnhom biex joffri l-ħaddiema tiegħu opportunità ta' telework. Ma nafx jekk forsi tixtuqx tagħmlu kumment fuq dil-biċċa xogħol tal-weight supplement qabel ma ngħaddi għal punti oħra, però minn hawnhekk nixtieq ngħid grazzi f'dan ir-rigward u nħarsu l-qudiem hekk kif il-Prim Ministru nhar il-ħamis li għadda ħabbar li dina il-miżura ħad tiġi estiża anke sa Ġunju li ġej. Ġifieri din il-miżura ħad tkun ħadet iktar minn 15-il xahar u nies ibbenefikaw minnha pereżempju nies speċjalment fit-turiżmu milquta direttament bħal m'għandek pereżempju skejjel tal-Ingliż, travel agencies, akkomodazzjoni direttament turistika. Alla ħares ma kienx il-weight supplement li bqajna għaddejjin. Grazzi Lisa, grazzi ħafna tal-punti tiegħek. Prim Ministru nixtieq ndur fuqek. Meta tisma' dawn l-esperjenzi naf li hija kif tħossok li titiżomm il-bilanċ bejn il-ħajjiet kif ukoll il-livell tal-għejxin biex il-pajjiżna jevita x-xeni taqsim il-qalb li aħna rajna f'pajjiżi oħra kemm fis-saħħa kif ukoll fl-impjiegi. Bilanċ kruċjali li ma tistax tiddevja minnu għaliex rajna tul maratona ta' sena u fimna sa mill-bidunet li setet tkun maratona il-pandemija u hekk ġara. U ma kenniex manual fuq xiex nimxu. Ma ninsewx illi kif semmit Juanita din hija pandemija illi ma tatniex preavviż ta' xi sena biex waslet jew li tatna setta regolamenti li kellna nimxu fihom. U għalhekk ħdimna qatih ma kellniex setta regoli fuq xiex nimxu, imma nemmen li bħafna u ħafna ħidma irnexxilna ngħaddu minn 12-il xahar. Illi kien hemm moment iva fej stajna konna aħjar, però ħdimna kemm flaħna biex dejjem ipproteġejna bi priorità s-saħħa tal-poplu Malti u Wawċi kollu. Dik hija l-ewwel priorità għalina. Imma fl-istess waqt ipproteġejna l-għajxien ukoll. Ma jistax inti tipproteġi biss is-saħħa tal-poplu u tagħmel biss miżuri restrittivi mingħajr ma fl-istess waqt inti tgħin b'miżuri li se jżommu
l-impjiegi. Id-bassir ta' Marzu tas-sena li għaddiet kien li f'pajjiżna kien se jkun hemm 20 ta' eluf ta' persuni qiegħda. L-istess tbassir minn naħa medika kien jgħidilna li kien se jkollna eluf ta' persuni li jitilfu ħajjithom. Qatt maċċettajna dak id-tbassir u ħdimna kemm flaħna biex naraw illi dak id-tbassir jirnexxilna innaqsuh kemm jista' jkun. U nemmen li bi-sforz kollettiv, sforz tal-gvern, sforz tal-awtoritajiet tas-saħħa, sforz tal-frontliners li minn hawnhekk. Partikolarment il-frontliners tas-saħħa rrid nirringrazzjahom, lanqas hemm kliem biex nirringrazzjawhom. Lanqas jekk kif qalet Juanita, mhijiex kwistjoni fl-aħħar mill-aħħar biss ta' inċentiv finanzjarju, hija kwistjoni ta' rispett. F'da xhur il-frontliners f'pajjiżna taw dak kollu li setgħu. U nifhem li għaddew minn dbatija ta' pressjonijiet fuq ix-xogħol tagħhom, kien hemm min marat minnhom ukoll. Kulħadd huwa tad-demm u l-laħam u ma ninsewix din. Kulħadd f'daw l-aħħar 12-il xahar għadda minn esperjenzi fl-aħħar mill-aħħar. Aħna umani. Nibda mill-politiċi, ħadd huwa robot, kulħadd iħoss. Jien l-ewwel wieħed nhar din il-ġimgħa meta ħabbarna is-sett ta' miżuri restrittivi, nammetti li kont emozjonat u ħassejt għax inħoss għal kull sit ta' restorant illi kellna nagħmlulu miżura tant restrittiva li tgħidlu tista' sservi biss servizz ta' take away. Nifhem min għamel l-investimenti, għalhekk iva nħoss għan-nies fl-aħħar mill-aħħar jien uman bħal kulħadd u nħoss għal kull min għadda minn tbatija f'daw l-aħħar 12-il xahar, u għalhekk illi ġeddit l-impenn miegħi nnifsi flimkien mal-kabinett illi immexxi biex nibqgħu naħdmu biex nibqgħu nkunu supportive bil-weight supplement, għalhekk estendejna sa Ġunju li ġej din il-miżura tant importanti li semmit Liża mhux biss kienet nifsi ma kienet ukoll salvat 20,000 ta' impjiegi milli jintilfu. Kien għalhekk ukoll li immedjatament mal-li dil-ġimgħa daħħalna l-miżura restrittiva fuq ir-restaurants u l-kiosks u l-snack bars, immedjatament rajna kif ibbilanċjajna billi żidna il-weight supplement għal full. Dak il-ħin għadna li mhux biżżejjed lanqas u immedjatament ukoll żidna miżura oħra ta' support fejn tajna 1,000 euro lil kull stabbiliment li ġie impattat bil-miżura restrittiva sabiex nagħmlu tajjeb għall-istokk illi laħaq inxtaraw li probabbilment ma kien se jiġi ikkonsumat kollu. Ma kruċjali li żżomm dan il-bilanċ, kruċjali li ma tħallix lin-negozju waħedhom, kruċjali li ma tħallix lil ħaddiema waħedhom, lil frontliners waħedhom, u dan huwa appell li se nibqgħu naħdmu fih fil-ġimgħat li ġejjin, kruċjali li nibqgħu nlaqmu kemm nifilħu hekk se nkunu qegħdin nagħmlu, fis-sigħat li ġejjin se nkunu ilħaqna mira importanti ħafna l-100,000 doża tal-vaċċin, di se tkun importanti ħafna għaliex nemmen illi iva il-vaċċin huwa s-soluzzjoni għall-pandemija. Fl-istess waqt nibqa' nagħmel appell sabiex il-poplu jkompli jsegwi il-miżuri tas-saħħa, ir-regolamenti tas-saħħa kollha, nżommu d-distanza soċjali, nżommu l-iġjene, naħsbu għal xulxin, nibqgħu nieħdu ħsieb xulxin. Deħlin għal ġimgħat fejn se nkomplu bil-vaċċin nattakkaw lill-pandemija, għandna bżonn iżda bħala pajjiż ftit ġimgħat fejn niddefendu wkoll sabiex nagħtu iċ-ċans lill-awtoritajiet tas-saħħa tagħna biex jibqgħu ilaqmu kemm jifilħu nies. L-impenn tagħna bħala gvern se jibqa' li nibqgħu nġibu kemm nifilħu dożi tal-vaċċin, sodisfatti li iva l-ewwel pajjiż fost il-membri kollha tal-Unjoni Ewropea li qegħdin illaqmu qegħdin fuq quddiem nett. Se nibqa' naħdem biex inġibu iktar dożi biex inkomplu nisparaw iktar il-fuq fir-rata ta' tilqim ras għal ras. Qegħdin l-ewwel fin-numru ta' dożi tal-vaċċin li qed inġibu fost l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea. Ejja ħanibqgħu naħdmu flimkien dan l-isforz kollettiv ta' poplu wieħed, sforz kollettiv ta' poplu illi verament meta numru ta' ġimgħat inħarsu lura lejn dawn ix-xhur se naraw kemm aħna bħala poplu wieħed irnexxielna nibqgħu maqudin flimkien nagħmlu tajjeb għal xulxin, għamilna kuraġġ il xulxin, tajna it-tama lil xulxin, ħsibna għal xulxin u hekk se nibqgħu nagħmlu. Grazzi, Prim Ministru. Nixtieq nilqgħu magħna lil Katrin Tabone, Kap Eżekuttiv tal-Valletta Cultural Agency.
Persuna li tajx l-arti, mhux biss ix-xogħol tagħha, imma nafu ukoll li hija il-passjoni tagħha. Katrin, grazzi tal-li għajt l-istadina tagħna. Ir-rwol ta' l-arti u l-kultura kemm huwa essenzjali għal kwalità ta' ħajja tajba. Anka fi żmien ta' pandemija fejn in-nies kellhom ibidlu ħajjithom b'mod jew ieħor, dawn l-oqsma kif komplew iservu bħala żvok għall-familja. Mela, l-ewwel grazzi tal-istedina biex inkun magħkom u nsellem it-telespettaturi tagħna. Kif għadt tajjeb Andrea, l-arti u l-kultura huma dritt fundamentali. U huma importanti ħafna mhux biss għax iservu ta' żvok kreattiv għas-soċjetà, imma speċjalment f'ċirkostanzi normali, imma speċjalment anka f'ċirkostanzi straordinarji li qegħdin ngħixu fihom ta' pandemija, joffru żvok u joffru wkoll tama għal-qudiem, tama għal-futur li l-affarijiet jitjiebu u jkunu aħjar. Matul is-sena, l-aċċ li kien hemm għall-arti u l-kultura u għall-avvenimenti li saru kien kbir. Biss insemmi li għall-avvenimenti li għamilna aħna bħala Aġenzija Kulturali għal-Belt Valletta kemm online u kif ukoll dawk li saru fiżikament fil-waqt li dejjem ġew rispettati l-miżuri tas-saħħa, kellna reach ta' madwar 200,000 persuna, kemm Malta kif ukoll b'mod internazzjonali. Ġifieri qed naraw kemm hemm bżonn, kemm in-nies jixtiequ li jkollhom dal-iżvok u kemm dawn it-tip ta' attivitajiet joffru tama għall-futur aħjar. Tajjeb insemmi wkoll u ngħidha b'ċertu gburija u pjaċir ukoll li dan il-gvern għaraf l-importanza tal-arti u l-kultura biex l-ekonomija u s-sitwazzjoni ta' din il-pandemija tiġi meluba u tiġi reġenerata kemm jista' jkun malajr. Biss insemmi li l-gvern b'mod totali investa għal din is-sena mal-95 miljun fis-setturi tal-arti u l-kreattività, mhijiex ċifra żgħira, speċjalment ukoll meta wieħed iqis li din hija żieda ta' madwar 5.5% fuq dak li kien ġie investit is-sena l-oħra. Insemmi wkoll li dan l-investiment qed imur fil-bwiet mhux biss tal-artisti imma tas-setturi l-oħra nċillari li permezz tagħhom dawn l-avvenimenti kulturali jkunu jistgħu jsiru. Bil-kultura jgħixu nies li jaħdmu fis-settur tad-dwal, tas-sound, fis-settur tal-catering, mill-kultura jibbenefika kulħadd. Jibbenefika kulħadd mhux biss b'mod ekonomiku u soċjali, imma wkoll b'mod li jagħmlek persuna aħjar, b'mod spiritwali u b'mod li jgħinek ittejjeb lilek innifsek bħala persuna. Se nkunu qegħdin naraw fil-żminijiet li ġejjin issa bħala proġetti li għandkom il-qudiem? Mela, aħna għadna għaddejjin dejjem sa dak li hu possibbli bl-avvenimenti kulturali. Fil-fatt insemmi biss fost il-ħafna avvenimenti li qed nagħmlu anka online u anka għal format ta' udjenza ridotta, insemmi biss il-ftuħ tal-Valletta Design Cluster. Dan ħajkun spazju li joffri post minn fejn joperaw oqsma organizzazzjonijiet u entitajiet u individwi li jaħdmu fil-qasam tad-diżinn. Sar investiment kbir ta' miljuni kbar fih anka b'fondi tal-Unjoni Ewropea u permezz tiegħu wkoll ġiet riġenerata parti fil-Belt Valletta li sfortunatament għal ħafna snin ma kienitx valorizzata kif suppost. Grazzi ħafna, Katrin. Naddu issa biex nilqgħu magħna lil Mirana Aġu Silvio, grazzi wkoll inti tal-li qajt l-istadina tagħna, edukatriċi. Ta' kuljum taħdem ma' tfal, l-istudenti u tesperjenza ħafna direttament il-bżonnijiet tagħhom. Żgur ukoll kellek ukoll x'aqsam mal-ġenituri, l-edukaturi, ġifieri f'dawn iż-żminijiet ukoll diffiċli kellkom ħafna xogħol. Dak li jiġi fil-klassijiet ta' wliedna, kemm iħalli impatt fuq l-iżvilupp tagħhom, kif ukoll mhux biss iżvilupp edukattiv u teoretiku, imma anke li jikbru fil-karattru u l-personalità tagħhom? Iva, grazzi tal-istedina u nawgura jum il-mara għal-għada lil-kulħadd. Iva, kif qed tajjeb int fix-xogħol tagħna niltaqgħu mal-istudenti ta' kuljum u anke mal-ġenituri. Kuljum jiena indaħħal l-iskola ma' 750 student kollha ħerqana biex jitalmu.
il-ġenituri tagħhom ovvjament juru il-biżat li jista' jkollhom jitkellmu magħna dwar il-biżat u kemm aħna dejjem nippruvaw nassigurawhom illi fl-iskola kemm jista' jkun inżommu mal-protokolli kollha li għandna maħruġa mid-Dipartiment tas-Saħħa sabiex kemm jista' jkun din il-pandemija ma tinxteriġ fl-iskejjel. U fil-fatt nistgħu ngħidu illi hekk ġara għaliex irnexxielna nżommu anke n-numru limitati fl-iskejjel tagħna. Serħan il-moħħ żgur huwa l-fatt tal-ġenituri li l-għalliema issa minn ftit ġimgħat ilu law bdew jirċievu wkoll il-vaċċin u dan ifisser illi minn hawn u ftit xhur oħra l-għalliema kollha li jaħdmu fis-setturi primarji u sekondarji fl-iskejjel ta' Malta kollha ħajkunu qed jipproteġu wkoll il-wliedhom permezz li huma ħajkunu vaċċinati wkoll. Meta ingħalqu l-iskejjel it-tfal tagħna żgur illi ħassew in-nuqqas tas-soċjal li toffri il-klassi. Għaliex l-iskola mhix biss l-iskola akademika, iżda kif qed tajjeb inti Andrea, l-iżvilupp ta' uliedna jiddependi wkoll mill-interazzjoni li jkollhom ta' kuljum bejniethom u mal-għalliema. L-għalliema tagħna illi insellimilhom minn hawn nirringrazzjahom ta' sagrifiċċji kbar ukoll li jagħmlu sabiex adattaw għal din is-sitwazzjoni u ta' kuljum jippruvaw jilħqu kemm it-tfal illi qegħdin fiżikament fil-klassi kif ukoll dawk it-tfal illi minħabba raġuni jew oħra għadhom ma rritornawx lura l-iskola. U jiena nixtieq nagħmel appell minn hawn sabiex kemm jista' jkun nifhem illi jkun hemm sitwazzjonijiet fejn it-tfal ma jkunux jistgħu jattendu l-iskola minħabba li huma vulnerabbli, però l-oħrajn kollha nixtieq illi narawhom iktar lura lejn il-bankijiet tal-iskola. Grazzi ħafna Mirjana tal-kummenti interessanti tiegħek. Tajb li wieħed ninnotaw li dan il-programm qed jittella skont ir-regolamenti u gwidi li tawna il-Dipartiment ta' Saħħa. Nilqgħu magħna issa lil Dr. Giannis Formosa, akademika li tispeċjalizza fil-kriminoloġija. Mistoqsija interessanti, x'inhuma ir-raġunijiet għaliex in-nisa tul is-snin madwar id-dinja dejjem kienu meqjusa bħala l-aktar vulnerabbli u ħafna drabi jispiċċaw vittmi ta' kriminalità. U din xi ħaġa tal-passat jew xi ħaġa li għadna qegħdin ngħixuha llum? Grazzi tal-istedina, Andrea. Mela, li ngħixu f'pajjiż sigur huwa xi ħaġa li nixtiequha aħna lkoll. Jekk inħarsu lejn l-aħħar Crime Malta Annual Report, dan ir-report jurina illi qed nirnexxu. Jekk tara dal-aħħar 4 snin ir-rata tal-kriminalità dejjem naqset sena wara oħra. U jekk naraw ukoll in-numru ta' reati għal kull 1000 persuna li jgħixu f'Malta, fi-2015 din ir-rata kienet ta' 42 reat għal kull 1000 persuna. Li rata ndiżlet għal 25 kull 1000 persuna issa. U jekk tqis da kollu ma dak li qed jiġri fil-pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea, dawn huma fost l-iktar rati baxxi. Naturalment, mhux kollox huwa wartu żgħar, għal kull reat illi jiġi irreġistrat hemm vittma. U għalhekk nistaqsi min huma l-vittmi. Jekk naraw ir-reati kollha mis-sena 2008 l-hawn, 40% tal-vittmi huma nisa, li l-biċċa l-kbira tagħhom huma bejn l-20 u 39 sena u huma vittmi ta' reati partikolari. Reati partikolari tinsemmi sex offenses, domestic violence, violenza u teddid kif ukoll pornografija. Se jekk nafu nifoka fuq il-vjolenza domestika kemm minna niġbru d-dejta, dan ir-reat dejjem żdied minn sena għall-oħra. U n-numru ta' nisa vittmi ta' dan ir-reat dejjem spikka, ġifieri li qed ngħid huwa li mid-2010 dejtlaw rajna 11,500 mara vittma ta' domestic violence u 3,500 raġel. Jekk norbot il-vjolenza domestika ma' fenomeni oħrajn bħall-umiċidi li vera li konna ftit, però rrid ngħid ukoll li 33% tal-vittmi tal-umiċidi huma nisa. Allura bla dubju ta' xejn irrid insemmi l-femiċidju. L-riċerka turina li l-femiċidju huwa instigat minn intimate partner violence u minn domestic violence. Minkejja dan kollu,
għandna vittmi illi jisibuha diffiċli biex jagħmlu rapport. U din tiġri kullum kien mhux Malta biss, jiġi f'dak li aħna fil-kriminoloġija nirreferu għalih bħala id-dark figure of crime. Allura, ovvjament wieħed jistaqsi x'sar jew x'qed isir biex nindirizzaw dawn il-fenomeni kollha. U jekk tippermettuli nixtieq naqsam magħkom ftit inizjattivi li ninħoss li huma kruċjali. Nibda mill-insemmi it-twaqif tal-Commission on Domestic Violence f'Marzu ta' 15-il sena ilu li llum il-ġurnata saħħet u wesset ir-rimit tagħha għax qed tinkludi wkoll gender-based violence. It-twaqqif tal-Victim Support Unit fiħdan il-Pulizija fit-2017 li ma unit hija contact point għal-vittmi, toffri servizz ta' counseling u taħdem ukoll ma' stakeholders oħrajn biex kemm jista' jkun bl-aħjar mod possibbli jiġu indirizzati il-bżonnijiet tal-vittmi. Insemmi wkoll is-servizz ta' parir legali bl-ħlas għal-vittmi ta' violenza domestika, dan is-servizz ġie mniedi f'April ta' sena l-oħra mill-Malta Legal Aid Agency, però xi ħaġa li mir-riċerka li jiena kont qed nikkoordina invista tal-istrateġija l-prevenzjoni tal-kriminalità xi ħaġa li ħarġet taħraq u li kienet tinkwetani bħala kriminologu, il-fatt li il-vittmi ta' violenza domestika jisibuha diffiċli biex jagħmlu rapport. U għalhekk it-twaqqif tal-Gender-Based and Domestic Violence Unit fiħdan il-Pulizija joffri nifs għal dan kollu. Għaliex? Għaliex istandek unit illi qed toffri għandek professjonisti speċjalizzati fuq dan ir-reat u qed toffri dan is-servizz. Jiġifieri jekk ikolli ngħid dejjem dan kollu. Qed nilħu lil kulħadd wasalna fadal x'namlu. Però bħala kriminologu sodisfatta b'dawn il-miżuri li qed iwasslu biex ikollna pajjiż aktar sigur mhux anqas għall-mara. Grazzi ħafna. Dr. Lidja Bella, naf li hawnhekk qed insemmu ħafna suġġetti li huma ħafna l-qalbek, kemm l-arti u l-kultura, l-edukazzjoni u anke l-ġlieda kontra l-vjolenza. Oqsma li f'mod jew ieħor jorbtu ħafna ma' xulxin. Tul is-snin imxejna ħafna l-qoddim imma fik nara rieda li nistgħu naslu aktar u nagħmlu ħafna aktar. Fejn temmen li nistgħu naslu f'dan il-pajjiż f'dak li għandu x'jaqsam mal-kwalità ta' ħajja u social well-being? Andrea, naħseb l-iżbilanċ li llum jeżisti fil-xena politika qabel kien jeżisti wkoll f'dak li għandu x'jaqsam fix-xogħol. Fl-ambjent tax-xogħol qabel konna naraw żbilanċ qawwi fejn jidħlu nisa u rġiel u fil-fatt il-Kummissjoni Ewropea kienet fl-2012 ġibtilna l-attenzjoni bħala pajjiż għal nisma' irridu nagħmlu xi ħaġa għaliex ma jistax ikun illi għandna nuqqas qawwi ta' nisa fid-dinja tax-xogħol. Forsi kien hemm l-idea illi dik hija l-kultura tas-soċjetà tagħna illi għaddi żmien u forsi din il-diskrepanza niġilduha u niġu għan-normalità. Però rajna matul dawn is-7 snin illi kien differenti għaliex kif Gvern Laburista nieda numru ta' inċentivi, in-nisa mill-ewwel irrispondew għal dawk l-inċentivi. U rajna titjib radikali f'numru ta' qasir ta' snin, bħal pereżempju il-child care b'xejn illi Gvern Laburista nieda kienet moviment soċjali qawwi li jiena naraħ wieħed mill-aktar rivoluzzjonijiet li għamilna li hemmhekk tajna l-opportunità lin-nisa biex joħorġu jaħdmu u nagħtuhom l-indipendenza finanzjarja. Rajna wkoll l-introduzzjoni tal-Breakfast Club fejn dawk in-nisa li xtaqu iwasslu li tfal l-iskola ma fl-istess ħin joħorġu jaħdmu, tajnihom ukoll dik l-opportunità. U allura realizzajna li meta lin-nisa nagħtuhom l-opportunità, meta lin-nisa nagħtuhom l-inċentivi biex joħorġu jaħdmu, hemmhekk rajna r-risponsu fil-fatt. Jekk naraw il-figuri illi għandna bħalissa għandna allura rata ta' nisa li qegħdin fid-dinja tax-xogħol, rajna wkoll żieda ta' 27% fit-dħul tan-nisa. Illum ukoll għandna 40% ta' pożizzjonijiet eżekuttivi u maniġerjali li huma okkupati minn nisa. Rajna nuqqas drastiku fil-persentaġġ ta' nisa illi jinsabu f'riskju ta' faqar fil-fatt.
fil-sena 2012 kellna 25% ta' nisa li jinsabu f'riskju ta' faqar u allura hemmhekk ikollok aktar ċans li dawn in-nisa jispiċċaw vittmi ta' violenza domestika. Allum rajna tnaqqis sostanzjali ta' 5% f'dak ir-rigward. Rajna wkoll li n-nisa llum qegħdin jokkupaw pożizzjonijiet tax-xogħol ħafna aħjar dan għaliex il-livell ukoll edukattiv tjieb u allura rajna avvanzi kbar fejn tidħol il-mara. Dan ma jfissirx illi il-ħaqna dak li rridu nkomplu naħdmu biex lin-nisa nofrulhom l-aqwa opportunitajiet. Naraw ukoll li n-nisa jokkupaw part-time jobs, allura rridu nassikuraw illi natu benefiċċji soċjali wkoll għal dawn in-nisa illi huma part-timers. Ninnota wkoll li sfortunatament minn 330 gradwat f'sena fejn għandha x'taqsam ix-xjenza teknoloġika 50 biss huma nisa. Allura dan jista' wkoll joħloq divide fejn tidħol ix-xjenza teknoloġika. Allura rridu nkomplu naħdmu biex lin-nisa nkomplu nħeġġuhom illi jistudjaw ukoll diversi setturi. Ksibna ħafna iva mxejna l-qoddim bħala nisa imma nemmen illi irridu nkomplu naħdmu aktar biex nagħtu opportunitajiet lit-tfajliet tagħna u lin-nisa tagħna. Grazzi, Dr. Abela. Nilqgħu magħna lil Stephanie Bonello, avukat. Il-ġimgħa ilu tħabbret riforma għal kirjiet ta' qabel l-1995. Sallum kellna sitwazzjoni fejn persuni jgħixu fil-biża għal ispiċċaw bla saqaf fuq rashom jew inkella li kellhom kirjiet aktar ola minn dak mill-pensjonijiet tagħhom. Dr. Bonello, il-miżuri li tħabbru fl-aħħar jiem kif temmen li se jdaħlu aktar ċertezza u serħan tal-moħħ? Grazzi, Andrea. Mela, l-ewwel nett naħseb tajjeb nibdew anka minn fejn tlaqna. Il-Qorti Kostituzzjonali kienet tassib li l-liġijiet eżistenti li jirregolaw il-kera dawk ta' qabel l-1995 kienet tissib li l-inkwilini ma jistgħux jibqgħu aktar jistrieħu fuq il-protezzjoni tal-liġijiet eżistenti, peress li kienu qegħdin imorru kontra id-drittijiet tas-sidien. Minħabba fekk ir-riforma ser tkun qed issib bilanċ bejn id-drittijiet tas-sidien u drittijiet tal-inkwilin. Fejn bisaħħa tar-riforma ser naraw li issir ġustizzja anke mas-sit li jkollu permess u ċans li jawmenta il-kera. Minn hemmhekk anka fl-awment tal-kera bħala awtorità ta' djar ser nkunu qegħdin ngħinu ħafna lil kemm il-pensjonanti u anke dawk li qegħdin jaħdmu bħalissa fejn ser nkunu qegħdin nofru sussidju li laħaq sa massimu ta' 10,000 euro. Fejn fil-fatt il-pensjonanti Andrea ma nisser nħalluhom weħidhom u minħabba fek ser nkunu qegħdin nagħtuhom is-sussidju sħiħ bejn il-kera li qegħdin iħallsu attwalment illum u l-massimu ta' 10,000. U ser naċċertaw ukoll li ħadd ma jkun qiegħed jispiċċa barra. Barra minn hekk nixtieq insemmi wkoll Andrea kif anka minn riċerka li qiegħda tagħmel l-Awtorità tad-Djar rajna kif il-mara qiegħda ssib anka diffikultajiet biex taċċessa s-suq tal-housing kemm fil-kera u anke biex taċċessa s-suq tal-beħ tal-proprjetà. Waħda mir-raġunijiet fost dawk l-applikanti li taw li ma jaħdmux hija sabiex jieħdu ssieb it-tfal tagħhom minħabba li m'għandhomx għajnuna biex meta jkunu tfal ma jifilħux iqogħdu magħhom l-iskola. U għalhekk iridu nfakru li anke l-iskemi li toffri l-awtorità qegħdin ikunu intiżi aktar biex ngħinu lil kulħadd ikollu id-dritt bażiku tiegħu ta' housing. Grazzi ħafna, Prim Ministru, fiduċjuż li riforma bħal dawn se jwasslu biex is-soċjetà tkun aktar ġusta ma' kulħadd? Meta inti tkun qed tressaq il-qudiem riformi bħal dik li għamilna, li hija rivoluzzjoni. M'hemmx kif wieħed ieħor isejħilha, rivoluzzjoni li ebda gvern qatt marit imismaħħa. Kulħadd kien jaf sa minn 20 sen ilu, 21 sen ilu, l-ewwel sentenza kif semmit Stephanie, ingħatat fis-sena 2000. Kulħadd kien jaf x'inhu ġej. U dal-gvern kellu l-kuraġġ li jagħmel dak li kien sewwa li jsir. U għaliex? Tibda billi tħares lejn fejn iħabbat il-polz tiegħek. Il-polz ta' dal-gvern iħabbat fuq in-naħa tal-ġustizzja soċjali. Dan huwa gvern ta' ruħ soċjali. U rajna li ma kienx sew li meta saret riforma
10 snin ilu mill-amministrazzjoni preċedenti kellek sitwazzjoni fej lill-inkwilini daħqu bihom għax qalulhom serħu raskom. Għandkom saqaf fuq raskom li huwa garantit. Kienet daħqa fil-wiċċ. U l-qrati tagħna sena wara sena baqgħu jgħidu li dik ir-riforma ma kienet tiswa l xejn. Kienet ukoll insult dik ir-riforma għaliex l-sidien qaltilhom li għall-proprjetà li tista' tiswa 200,000, 300,000, 400,000. Kull ma ħaqkom biss huwa kumpens ta' 185 euro fis-sena. Aħna rajna li r-realtà kienet qed turi li kellek inġustizzja mas-sidien u inġustizzja kbira mal-inkwilini, ma dak il-pensjonanti kollha. Illi immaġinak għandek tant persuni, kważi 10,000 familja, ħafna minnhom pensjonanti li bħalissa qegħdin jgħixu fil-pandemija u jafu li għada jistgħu jirċivu wittra mingħand avukat biex joħorġu mir-residenza tagħhom. Kollok 70-80 sena u taf li għada se tirċivi biex titlaq minn ġod dar tiegħek. Aħna ħadna pożizzjoni ċara, dan mhux aċċettabbli iżjed. U għamilnieh mhux kif għamlu ta' qabilna billi qalu lill-inkwilini ħallsu issa żidu ħorġu minn butkom 185 euro fis-sena. U mbagħad wieħed jara x'jiġri. Aħna ħdimna bil-kontra. Kif semmit Stefani, il-benefiċċju tal-kera li se jkun qed iħallas il-gvern se jkun ta' massimu ta' 10,000 euro fis-sena. Jiġifieri hawnhekk ejja nifhmu napprezzaw kemm huwa kbir dal-benefiċċju li se jkun qed jitħallas min-naħa tal-gvern biex nagħtu serħan il-moħħ lill-pensjonanti kollha illi minkejja li l-kirja tagħhom se tiżdied huma minn ġewwa l-but tagħhom huma se jkunu qed joħorġu xejn. U dan mhux qed ngħiduh biss għall-pensjonanti, għall-pensjonanti, għal persuni oħrajn li huma vulnerabbli, aħna se nkunu qegħdin nagħtu s-sapport kollu. Fejn se tkun qed tiżdied il-kirja f'dawn il-kategoriji ta' nies, il-gvern se jkun qiegħed joħroġ id-differenza kollha hu. U se nkunu hemmhekk ukoll maħniex se nħallu lanqas waħdu lil dawk il-persuni li għandhom kirja protetta ta' qabel l-1995 imma li llum xorta għadhom fid-dinja tax-xogħol. Hemmhekk se niżguraw illi meta se tkun qed titla' l-kera, din iż-żieda fil-kera, l-awment fil-kera, ma jikkonsmax iżjed minn 25% tal-introjtu tagħhom. Jiġifieri aħna rajna dan il-benchmark li jitkellmu dwaru wkoll diversi awtoritajiet fis-settur li jgħidu li biex persuna jkollha kwalità ta' ħajja diċenti ma jistax ikun li l-ammont li tħallas għar-residenza tagħha l-kera tagħha jisboq il-25% tal-inkam tagħha fix-xahar. U għalhekk hemmhekk se nerġgħu nintervjenu aħna bħala gvern biex id-differenza nħallsuha aħna. Dan huwa l-prinċipju bażilari li għandu dal-gvern li ma jħallix lin-nies waħedhom. U rejnija f'daw l-aħħar xhur fil-pandemija qatt ma ħallejna lill-businesses, lill-impjegati waħedhom għamilna miżuri. Rajna il-miżuri li għamilna fil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika l-bieraħ ħarġet statistika li turi li s-settur tal-proprjetà fi frar kellna l-aqwa xahar ta' tranzazzjonijiet, xahar rekord ta' tranzazzjonijiet. Dan għaliex konna affukati fil-ħidma tagħna. Imma nifhem li hemm sfidi oħrajn ġejjin. Għandek sfidi oħrajn jekk nitkellmu dwar il-kirjiet agrikoli, jiġifieri dwar il-qbiela tal-eliqi. Rajna wkoll illi sentenza simili għal dak li semmit Stefani li ngħatat fis-settur tal-proprjetajiet residenzjali ingħatat fuq ir-raba. Tista' tkun bħala gvern tgħid ħanixxutja din il-problema għal qudiem u mbagħad naraw u min jaf kemm jispiċċaw bdiewa barra mill-għalqa tagħhom. Aħna ma rridux li s-settur agrikolu jaqa' lura, anzi nemmen illi dan is-settur huwa pilastru għandu jibqa' pilastru ewlieni fl-ekonomija tagħna. Rajna f'dawn l-aħħar xhur waħda mit-tħassib ewlieni li kellna f'Marzu tas-sena li għaddiet kienet li potenzjalment meta jibdew jalqu portijiet strateġiċi li minnhom nimpurtaw il-konsenja tal-ikel tagħna kemm is-settur agrikolu kien se jkun importanti biex niżguraw li jkollna provvista tikel suffiċjenti għall poplu tagħna. U għalhekk illi nemmen li das-settur bħala gvern iva rridu nipproteġuh. Imma nipproteġuh fuq l-istess prinċipji li għamilna meta għamilna r-riforma fis-settur ta' residenzi. Il-bilanċ, il-proporzjonalità li inti tifhem li għandek żewġ naħat tal-istess munita, naħa tas-sit u naħa tal-gabillott. U f'din ir-riforma li bħalissa din fl-istadji finali tagħha biex niffinalizzawha qed inżommu dawn iż-żewġ prinċipji quddiem għajnejna wkoll u
fl-aħħar mill-aħħar ħankunu hemmhekk ukoll f'din riforma kbira li beħsiebna niffinalizzaw u nniedu wkoll fi-żmien li ġej li dan huwa gvern l-ewwel nett sensittivi lejn il-bżonnijiet tan-nies. Iva, ma nistħi xejn ngħid li jien sensittiv lejn il-bżonnijiet tan-nies. Ma nistħix ngħid li nħoss għan-nies. Ma nistħix ngħid li nħoss għall-pensjonanti, għall-anzjani tagħna li nagħmlilhom il-kuraġġ u ngħidilhom ukoll li l-pjan ta' vaċċinazzjoni issa se jiffoka wkoll kif għamel fil-bidu tiegħu minn persuni li għandhom 80 sena il-fuq. Issa se nkunu qegħdin niffukaw ukoll għal persuni li għandhom bej 60 sena il-fuq sabiex hemmhekk ukoll niżguraw l-istess livell ta' protezzjoni li tajna b'suċċess lil persuni li għandhom minn 80 sena il-fuq, però din hija l-garanzija li jien nagħti. U nibqa' nagħti li dan huwa gvern li mhux se jħalli lil ħadd waħdu. Għal din id-diskussjoni ġibna wkoll il-femiet tal-Kummissarju Ewropew Helena Dalli. Il-fatt li hija Maltija l-ewwel Kummissarju Ewropew għall-Ugwaljanza hija xi ħaġa li għandha tagħmlilna kburin. Ħanaraw il-kummenti tagħha f'dan il-filmat. Huwa essenzjali li aħna n-nisa nsibu postna fil-pożizzjonijiet ta' tmexxija, fil-Kunsill Lokali, fil-Parlament Nazzjonali, fil-Parlament Ewropew, fil-bordijiet tal-Gvern u fil-kumpaniji privati. F'dan is-sens, nifraħ lill gvern tal-li ressa u qed javvanza l-proposta ta' liġi għal żieda sinifikanti tal-parlamentari nisa mill-elezzjoni li jmiss, kif ukoll il-proposta għal bilanċ bejn il-ġeneri fuq il-bordijiet tal-Gvern. L-interessi tagħna n-nisa huma interessi tas-soċjetà kollha u għaldaqstant għandhom ikunu parti minn kun proċess li jkun għaddej. Hemm bżonn li l-ġeneru jkun integrat f'kull qasam bla eċċezzjoni. Hekk biss niżguraw futur ugwali. Bħala membru tal-Partit Laburista minn Żożiti, naf tajjeb kemm il-partit dejjem kien forza progressiva li mbuttat l-emanċipazzjoni tan-nisa. Ħdimna f'dawn l-aħħar snin u r-riżultati li ksibna kienu rikonoxxuti wkoll mill-Aġenzija Ewropea għall-Ugwaljanza bejn il-ġeneri. Tali rikonoxximent għandu jqawwilna qalbna waqt li għaqadna sabiex inkomplu il-ħidma bl-istess determinazzjoni u enerġija sabiex kull mara tilħaq il-milja tagħha fis-soċjetà u fil-ħajja privata tagħha. Mana għanna u koll li sal il-Dr. Jonathan Attard li huwa avukat u kien strumentali fit-tim tekniku li fassal mekanizmu dwar rappreżentanza ugwali fil-Parlament. Dr. Attard, grazzi tal-għajt l-istadina tagħna, l-unika raġel hawnhekk fl-udjenza. Għaliex kien hemm bżonn li l-Istat jintervjeni biex ikun hemm din ir-rappreżentanza ugwali fil-Parlament. Ekku, Andrea, l-ewwel xejn nesprimi l-sodisfazzjoni kien ta' onura lija li jiena tajt din l-opportunità li nagħti s-sem tiegħi f'din ir-riforma storika u bżonjuża biex nindirizzaw dan id-deficit demokratiku. Waħda mill-punti li diskutajna fit-tul kemm fil-Kumitat Tekniku għad-disħiħ tad-Demokrazija u anke mbagħad sussegwentament fil-konsultazzjoni pubblika kien il-fatt li ridna nassiguraw illi biex nindirizzaw dan id-deficit demokratiku ma ridniex noħolqu xi forma ta' diskriminazzjoni favur sessu kontra sessi. U naħseb illi bil-diskussjoni b'saħħitha illi kien hemm irnexxielna wkoll nilħqu dan l-iskop għaliex preżentajna rakkomandazzjoni tagħna li mbagħad ġiet preżentata fil-Parlament bħala bozz ta' liġi illi għandha diversi elementi innovattivi. Waħda mill-elementi innovattivi li distingwaw wkoll minn esperjenzi li kellhom pajjiżi oħrajn huwa l-fatt li dak li qed nipproponu jista' japplika kemm favur in-nisa kif ukoll favur l-irġiel f'każ li jkollok sess li jkun ġab inqas minn 40% fil-Parlament. Allura dan huwa mekkaniżmu, dan huwa proċess illi ma jiddiskrimina kontra ħadd, huwa azzjoni pożittiva mhumiex kwoti u rrid enfasi għax fid-diskussjoni anke li svolġiet pubblikament tissemma il-kelma kwoti dawn mhumiex kwoti għaliex ħadd ma ħajitlef xejn minn dak li għandu llum imma huma azzjoni pożittiva li se twassal biex wara li jintemm il-proċess elettorali kif nafuh illum inkluż il-proċess tal-by-elections u mbagħad ikun hemm
massimu ta' 12 xiġġu addizzjonali li jmur favur dak li aħna nsejħulu fil-liġi s-sess sottorappreżentat li fil-realtà nafu li huma n-nisa. Dik kienet l-istorja matul is-snin fil-Parlament Malti u li tiġi indirizzata l-iktar mod spedit. Irrid nenfasizza l-punt li biex dan il-proċess, dan il-mekkanizmu jiffunzjona hemm bżonn kandidatura b'saħħitha tan-nisa, ċertament kandidatura b'saħħitha tan-nisa aktar minn l-elezzjonijiet passati. U hawnhekk ningħaqad mal-appelli li jagħmel kontinwament il-Prim Ministru Robert Abela li għandu għall-qalbu ħafna din ir-riforma biex aktar nisa jersqu għall-impenn politiku biex mhux biex nassiguraw li dan il-proċess ikun suċċess imma wkoll biex nindirizzaw mod prattiku ħafna dan id-deficit demokratiku, deficit rappreżentattiv bejn is-sessi fil-Parlament. U hekk tistaqsi li bħala raġel kif inħares lejn din ir-riforma ngħidlek li f'ċirkostanzi bħal dawk tal-lum fejn qed nassistu għal diversi nisa ta' suċċess li jagħtu l-opinjoni u l-esperjenzi tagħhom u kif ukoll matul il-proċess illi fih konna tinfasslu din ir-riforma illi laqqatni ma' diversi persuni ta' stoffa partikolarment nisa, nsemmi fost l-għarajn il-professur Carmen Samut li mexxid dan il-Kumitat Tekniku, l-Onorevoli Rosien Kutajjer kif ukoll il-Ministru Giulia Farrugia li bimpen minkejja li huma personalment għamlu suċċessi tagħhom f'oqsma rispettivi li jridu jassiguraw li din ir-riforma isseħħ. Insellem ukoll il-Kumitat Tekniku, inkluż kellna rappreżentanzi tal-Oppożizzjoni fuq dan il-Kumitat fl-aħħar stadju biex ngħidu hekk ta' din ir-riforma illi kien hemm diversi oqsma fejn bilna fuqhom kien hemm oħrajn illi ma qbilniex, però ċertament konna gwidati mill-fatt illi arafna li trid issir xi ħaġa li status quo l-kompjaċenza ma kienx is-soluzzjoni biex nindirizzaw din is-sitwazzjoni li deġenerat matul is-snin fil-Parlament Malti u radna naraw kif noħolqu nipproponu dan il-mekkaniżmu biex ikunu meluba kemm din is-sitwazzjoni fil-Parlament imma wkoll dawk il-barrieri soċjali, dawk il-barrieri jista' jkunu wkoll strutturali li waslu biex ħonqu l-possibilità li aktar nisa jidħlu fil-politika. Grazzi ħafna, Dr. Attard. Din id-diskussjoni kif tafu qiegħda tittella mill-laqda n-nisa laburisti u magħna hawnhekk għandna lill-President ta' din laqda Nikita Zammit Alamango. Grazzi ħafna ta' dan il-programm interessanti li ħloqtu. X'tip ta' xenarju qed tantiċipa wara l-elezzjoni ġenerali li jmiss meta se jintuża l-ewwel darba l-mekkaniżmu biex il-Parlament ikollu rappreżentanza ugwali? Grazzi Andrea, grazzi ħafna anka lill-Partit Laburista li flimkien ma laqda nisa laburisti li dejna dan il-programm. Ovvjament il-Partit Laburista dejjem kien katalista huwa partit naturali għal mara f'pajjiżna u qegħdin hawn illum bil-ħila ta' ħafna nisa li ġew qabilna Agata Barbara, Mirjam Spiteri de Bono, l-ewwel MPs Claudetta Bella Baldacchino, Marlin Mizzi, ġifieri tista' tibqa' issemmi lista ta' 20 ta' nisa. Ovvjament jiena nipprepara għallum dejt naħseb f'dak li qal Bernard Grek meta qal prim illi għandu ġen biex isejjaħ l-elezzjoni, jien għandi ġen biex nara parlament ġdid, parlament f'leġislatura ġdida li jkun ibbilanċjata l-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna. Jiġifieri dan x'ħajfisser numru biss le. U naħseb id-diskussjoni tal-lum turi illi il-potenzjal li għandhom ħafna nisa f'pajjiżna, nisa minn oqsma differenti u għalhekk jiena nitlob illi jew nispera illi l-leġislatura ġdida meta jitħaddem dan il-mekkaniżmu jekk ikonna bżonna x'forsi ma jkollniex bżonnu għaliex in-nies jivvutaw b'mod awtomatiku għal ħafna iktar nisa. Illi ma nibqgħux naraw panels ta' diskussjonijiet birġiel biss pereżempju, ma nibqgħux naraw boards birġiel biss u ma nibqgħux nitlu postijiet u hawnhekk anke l-appell tiegħi huwa mhux biss il-gvern imma anke lill-privat. Fitxu qabel ma tappuntaw dejjem l-istess nies fuq il-bordijiet tagħkom hawn nisa kapaċi mhux għax aħna simpatiċi u bla pretenzjoni ta' anzi għaliex aħna validi, għaliex aħna kapaċi u għaliex hawn nisa li huma esperti fis-setturi diversi tagħhom. U naħseb illi dan huwa l-ewwel pass biex ma nibqgħux dik is-soċjetà patriarkali li għal dawn l-aħħar snin ġelitna nkunu f'din is-sitwazzjoni. Is-sitwazzjoni qed timpruvja kif anke smajna minn diversi statistika li anke Dr. Abela semmiet, però ovvjament fadal ħafna xi jsir biex inkomplu ntejbu fuq fejn wasalna llum. Jekk ikolli nsaqsik, x'temmen li kienu l-bidliet importanti favur in-nisa li seħħu f'dawn l-aħħar snin? U aktar importanti x'taħseb li x'għad fadal isir f'dan il-qasam?
Ovvjament ħafna minn dawn il-miżuri semmejna child care centers biex aktar nisa jitlu fil-post tax-xogħol, l-in-work benefit, iktar ovvjament irridu nibdew nifukaw anke issa fuq id-direttivi Ewropej li hemm fuq l-ugwaljanza f'pajjiżna hemm il-40% ta' women on boards li aħna wkoll qegħdin niġu qrib, però naħseb irridu nħarsu lejn is-saħħa tal-mara lejn pereżempju waħda mill-proposti ta' nisa laburisti li jkun hemm anke kontraċettivi għal min ma jistax fuq l-NHS pajjiżna. Ovvjament mbagħad inħarsu pereżempju fejn anke il-prim riċentament semma fil-liġi tad-divorzju pereżempju dik ukoll taffettwa n-nisa. Naħseb li f'kull qasam hemm ħafna xi jsir. Ovvjament aħna rridu iktar nies li jingħaqdu mal-Partit Laburista, mal-Gvern Laburista biex naraw kull settur għax kull settura differenti, ġifieri jiena dak li għandi għal-qalbi li huma drittijiet ċivili nixtieq illi bħalma wasanna u tajna dinjità il-persuni tal-LGBTIQ nixtieq illi nkunu fuq ta' quddiem biex ukoll pajjiżna jsir l-aqwa fl-Ewropa u l-aqwa fid-dinja fejn jitlu drittijiet tan-nisa. Grazzi ħafna, Nikita. Wasanna għal konklużjoni ta' din id-diskussjoni verament interessanti illum. Dr. Lidia Bella, smajna ħafna esperjenzi illum ta' nisa, ta' ħafna nisa foqsma differenti. Il-kelma tiegħek għan nisa li għaddejjin minn sfidi f'ħajjithom u anka dawk li sejrin tajjeb iżda għandhom aspirazzjonijiet oħra l-futur. L-ewwel qed nixtieq nirringrazzja laqda nisa laburisti lin-Nikita ta' din l-attività sabiħa mens tal-lum. Nirringrazzja wkoll il-kumitat li ħadem biex jaħdem fuq ir-riforma tal-liġijiet fejn jidħlu rappreżentanza fil-Parlament u nappella lil nisa laburisti biex irresqu l-qudiem fl-elezzjoni li jmiss numru ta' nisa kandidati biex ikunu fuq il-beliċċiet ħalli il-poplu Malti Wawċi kollu l-għażla meta jiġi biex jiddeċidi il-min se jagħżel biex jeleġġih fil-Parlament. Jekk inħarsu lura 75 sena ilu, ġifieri jekk ikollna nagħlqu għajnejna u niftakru pajjiżna 75 ilu, naraw Malta differenti, ġifieri matul 75 sena pajjiżna avvanza ħafna l-qudiem, kien hemm avvanz soċjali, avvanz edukattiv, avvanz enormi. Imma jekk tfajla ta' 18 sena tiġi biex tiddeċidi u tħares lejn il-Parlament Malti, il-Parlament Malti huwa l-istess Parlament illi konna naraw 75 ilu, ġifri fejn jidħol rappreżentanza femminili f'75 sena ma milniex avvanz. U allura nixtieq li b'din ir-riforma adapitada tfajlit tagħna jekk jiġu biex jiddeċidu x'ħajamlu bħajjithom jekk jixtiequx jidħlu fil-ħajja politika, jaħarsu lejn il-Parlament Malti, lejn l-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna u fiha jaraw rappreżentanza ugwali, jaraw nisa li jirrappreżentawhom fil-Parlament u li jispirawhom biex huma wkoll jipparteċipaw fil-Parlament u jipparteċipaw fil-dinja politika. Agata Barbara li semmit Nikita, illi kienet ta' ispirazzjoni wkoll dak iż-żmien, meta ġiet biex tikteb il-biografija tagħha fl-2002 tkellmet dwar l-isfidi kbar li kellha, illi dak iż-żmien kellha wkoll tiċħad minn dak illi kienet ħobbi, pereżempju is-sfin biex i ma tkunx taxkil għal ħajja politika tagħha. Kienet tajt li il-ħajja politika il-fatt li hija mara kellha tagħmel sagrifiċċji illi membri parlamentari irġiel ma kellhomx jagħmluhom. U allura nixtieq illi Malta jkollha parlament illi jirrappreżenta l-soċjetà b'mod ugwali u li membri parlamentari nisa ma jkollhomx jagħmlu sagrifiċċji illi l-irġiel ma jagħmluhomx. Bħala messaġġ, Andrea, lin-nisa li għandhom aspirazzjonijiet nixtieq insemmi kumment li kienet għamlet l-ex First Lady Amerikana Michelle Obama li laqatni ħafna fejn kienet qalet like I tell my daughters, women and girls can do whatever they want. We as women can accomplish whatever we want. Il-kelma as women hija importanti ħafna f'dik il-frażi. Kemm huwa importanti illi ma niċħdux il-femminilità tagħna, anzi għandna nużawha biex tkun il-bażi tas-suċċess tagħna. Nemmen illi il-konfidenza fiha nnifisha u r-rispett li turi l-mara lejha nnifisha huwa il-suċċess illi jagħtu lil-mara huwa sabiħ.
tal-mara. Allura nixtieq illi nagħmel kuraġġ lin-nisa l-tfajliet tagħna illi jekk jaffaċċaw sfidi ħarsu wkoll lejn role models oħrajn, lejn l-isfidi li jelbu role models oħrajn, mhux qed ngħid illi m'għandniex nitolbu lajruna, anzi għandna nitkellmu ma' min ikun għadda mill-istess esperjenzi tagħna, ħalli nkunu nistgħu insolvu dak l-isfidi u nimxu il-qudiem. Jiena nixtieq nawgura minn qalbi il-jum il-mara lin-nisa kollha, jekk għandi nħares lejn mara partikolari matul din is-sena li naħseb ħallit impatt fuq il-soċjetà tagħna hija Profs Charmaine Gawci li hija role model għal ħafna tfajliet u għal ħafna nisa oħrajn illi uriet illi bl-attitudni tagħha kienet kapaċi taqqat nazzjon, bil-kalma tagħha kienet kapaċi wkoll tkun il-wens għal familji Maltin u Għawċin u rrid ukoll illi mara hija kapaċi wkoll tkun leader b'sens ta' leadership qawwi tagħha anke f'settur illi forsi ħafna jassoċjaw mal-irġiel. Tfajla oħra wkoll prominenti żgħira li lili wkoll ħallit impatt fuq hija s-Sinjorina Hailey Buġejja li ma ddejqitx tidħol f'kamp illi normalment nassoċjaw mal-irġiel, il-futbol u rrid illi n-nisa il-fatt li int mara m'għandek l-ebda barriera. Imma jekk inti tixtieq tagħmel xi ħaġa, jekk inti tixtieq tilħaq x'imkien, l-importanti li temmen fik innifsek, li jkollok konfidenza fik innifsek u tasal fejn trid. Is-sena d-dieħla se nkunu qegħdin niċċelebraw il-75 sena minn meta l-mara kellha dritt illi tivvota, se nkunu wkoll qegħdin niċċelebraw l-40 sena minn mindu pajjiżna kellu l-ewwel kap mara u allura nixtieq li sena d-dieħla nkunu qegħdin niċċelebraw dan il-jum b'mod qawwi u nixtieq illi l-ħolm illi forsi ommijietna u nannietna kellhom u ma kinux jemnu illi aħna kapaċi naslu, nixtieq illi it-tfajliet tagħna, it-tfal tagħna ikunu jistgħu jilħqu dak il-ħolm illi għandna aħna llum. Grazzi Dr. Abela, messaġġ verament minn l-isbaħ. Prim Ministru, l-kumment konklusiv minn ħatijak. Determinat illi tim Malta jeleb il-pandemija b'sens ta' prudenza iżda b'ottimizmu u pożittività. Fuq kollox il-ġimgħat li ġejjin iridu jiddefinixxu u jkomplu anzi jiddefinixxu is-sens ta' għaqda nazzjonali li karatterizza dan il-poplu tant sabiħ fix-xhur li għaddew. Iva jien determinat li flimkien mal-gvern immexxi minni niżguraw u dik hija responsabbiltà tagħna li nibqgħu nlaqmu kemm nifilħu lill-poplu tagħna, nibqgħu naċċelleraw ir-rata li biha qed nagħtu l-vaċċin lin-nies tagħna sabiex nagħtu l-protezzjoni mill-aspett mediku lil kulħadd mill-aktar fis, imma mbagħad eċitat ukoll illi meta aħna f'dan il-mument jirnexxilna nlaqmu biżejjed mill-poplu tagħna nibdew inħarsu sabiex iva nkomplu nagħmlu r-riformi kollha li huma meħtieġa f'dan il-pajjiż kif għamilna f'dawn l-aħħar xhur. Minkejja l-pandemija għamilna riformi kbar. Semmejt aktar qabel ir-riforma fis-settur tal-kirjiet. Għandna ir-riforma fl-użu tal-kannabis, ir-riforma oħra importanti, ir-riforma fil-liġi dwar il-kirjiet agrikoli. Fl-istess waqt li rajna illi bqajna nipproteġu l-ekonomija ta' pajjiżna, bqajna nipproteġu n-negozji, bqajna nipproteġu l-impjiegi, bqajna nipproteġu l-pensjonanti, għamilna l-akbar budget illi għatkelna dan kollu f'pandemija flok morna l-politika ta' austerità, morna l-politika fej ninċentivaw l-nies unżommu t-tama, l-kuraġġ nagħtu l-qalb l-nies u hekk determinat illi flimkien nibqgħu nagħmlu ma biex dan kollu jkun jista' jseħħ, irridu nibqgħu mixin il-qudiem f'sens ta' għaqda, f'sens ta' poplu wieħed. Kien hemm istanzi fejn iva l-politika waslet għal firda f'dan il-poplu. Mhux il-moment. Dan huwa l-moment li nibqgħu niġbdu l-ħabel wieħed, nibqgħu nieħdu ħsieb il-xulxin, nibqgħu naħsbu fit-termini tal-aħna akbar mill-jiena. U għalhekk nagħmel dan l-appell għas-sens ta' dover ta' kull wieħed u waħda minna, s-sens ta' għaqda illi tant hija sabiħa l-għaqda taħna poplu li meta tasar tara li poplu ta' ftit anqas minn nofs miljun ruħ li tant għandna sabiħ għal daqstant jiena nagħmel dan l-appell. Għexna xhur ta' sfida. Ma kinux xhur faċli. Għamilna dak kollu li stajna biex jipproteġejna l-xulxin.
u fil-ġimgħat li ġejjek irridu nibqgħu nagħmlu, ma fuq kollox dawn l-esperjenzi tajbin ukoll li tallimna mill-pandemija. Ejja nożżuhom, ejja nżommuhom magħna, ejja nżommu l-valur tal-familja, il-valur tal-ħbiberija sinċira, il-valur ta' għoża li għandna lejn il-frontliners tagħna lejn is-settur mediku li tant kien b'saħħtu reżiljenti, lejn dak kollu li għamilna Maltin u għawċin, is-sens ta' mħabba lejn xulxin, is-sens ta' dak kollu li għamil dawn il-gżejjer tant sbieħ, tant uniċi, u għal daqstant iva fil-waqt li nibqa' nappella s-sens ta' prudenza, ejja nkunu kawti fil-ġimgħat li ġejjin nibqgħu naħsbu f'xulxin, nibqgħu nkunu responsabbli, imma mbagħad ukoll iva inħarsu l-qudiem sabiex inkomplu noħolqu minn dan il-pajjiż minn Għawdex li tant huwa l-qalbna, minn Malta li tant huma l-qalbna, aktar pajjiż li dejjem ikompli jikber, ekonomija dejjem tkompli tikber, iktar inkomplu nagħmlu ġid għan-nies, ġid li jinfirex bejn is-soċjetà kollha. Grazzi Prim Ministru, grazzi Dr. Lidia Abela, grazzi lil mistiedna kollha tagħna tal-lum li qasmu l-esperjenza tagħhom. Fuq kollox grazzi lilkom it-telespettaturi li segwitu dan il-programm speċjali. Nagħlaq minn hawnhekk billi ngħid jum il-mara tajjeb il-Maltin u l-Għawċin kollha. Il-ġurnata tajba l kulħadd.